Ħolma li nibtet aktar minn 10 snin ilu, issa saret realtà. Victoria Sultana kelmitna dwar Childcare Center tal-ola livell fil-Gżira Awċija li kien inawgurat fiż-żona industrijali tax-Xewkija. Hija ħolma li saret realtà għax pajjiżna huwa l-ewwel wieħed fl-Ewropa li joffri childcare b'xejn u bekk kif ta' opportunitajiet lil ġenituri u l-familji infetħu bibien ġodda wkoll għall-imprendituri. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo u l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo żaru l-Magic Steps, innutaw kif il-post jinsab f'żona strateġika fil-qalba taż-żona industrijali tal-lokalità bilan li jaqdi aħjar ġenituri li jaħdmu f'din iż-żona u li għandhom tfal taħt 3 snin. Id-direttur ta' Magic Steps, Victoria Sultana, stqarret li l-ftuħ ta' Childcare Center ieħor f'Għawdex jirrifletti d-domanda minn ġenituri Għawċin. Ftaħnieh biex inkun nistgħu nilqgħu għad-domandi li kienu ġawdex. Mindu l-Gvern ħareġ l-inizjattiva tal-Free Childcare, kienu ħafna ġenituri li xtaqu li jibdew jibgħatu tfal ġo Childcare Center u għalhekk jiena u l-business partner tiegħi John Gallia rajna l-bżonn li niftħu Childcare Center ta' ċertu livell. Dan huwa l-ikbar Childcare Center fil-Gżira Awċija jessa 77 tifel u tifla u bħalissa diġà hemm 55 li jattendu regolarment. Il-post huwa attrezzat biex jaqdi l-ħtiġijiet meħtieġa fl-iżvilupp sħiħ ta' tfal. Joffri programmi ta' tagħlim permezz tal-logħob, sessjonijiet ta' kant rekreattivi u edukattivi. Ma' ammar b'dak kollu li hu meħtieġ għal Childcare Center li jilqa' l-bżonnijiet ta' tfal, għandna mini gym biex it-tfal ikun jistgħu jagħmlu sports activities, għandna messy room fejn it-tfal ikun jistgħu jagħmlu arts and crafts, outdoor area li hija magħmra b'equipment li huwa relatat ma' water play u sand play li t-tfal joġobhom ħafna. Għandna klassijiet varji, għandna kmamar li huma l-babies li jilqgħu fihom tfal bejn 0 to 1 years, għandna play area tal-1 to 2 u play area tal-2 to 3. Kollha mimlijin b'equipment u toys li huma relatati għat-tfal ta' dik l-età. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo stqar li dan il-pass se jkompli jsaħħaħ il-miżuri li jgħinu ġenituri jidħlu fid-dinja tax-xogħol għalli huwa kruċjali l-esperjenzi li jieħdu tfal taħt 3 snin minn Childcare Centers ikunu ta' benefiċċju edukattiv. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo deskriva Magic Steps bħala proġett li se jservi ta' nifs għal familji Għawċin, partikolarment għal dawk il-ġenituri li kienu qed iżommu lura milli jidħlu fid-dinja tax-xogħol, xogħol li f'Għawdex qed jiżdied ukoll.